Il-ġimgħa tal-25 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 9, versi minn 18 sa 22. Darba, waqt li Ġesu kien qiegħed jitlob waħdu, kien hemm miegħu id-dixxipli tiegħu u staqsihom: min jgħidu n-nies li jien? Huma weġbuh u qalulu: Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn laqgħu wieħed mill-profeti tal-imoddi. Qalilhom: imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu: inti il-Messija ta' Alla. Imbagħad ikkmandhom u qalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan, u qalilhom: jeħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, jiġħduh ix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittiba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Minu Ġesu għalik? F'ħin opportun, Ġesu iġarrab lid-dixxipli tiegħu bil-mistoqsija kruċjali: min jgħidu n-nies li jien u min tgħidu intom li jien? Ġesu kien ikkunsidrat mill-maġġoranza tal-poplu f'Iżrael bħala bniedem kbir ta' Alla, anki ikkumparat mal-akbar fost il-profeti, Ġwanni l-Battista, Elija u oħrajn. Pietru stqarr li Ġesu kien il-Messija. L-ebda bniedem ma seta' jirrevela dan lil Pietru, kien biss Alla nnifsu. Kien l-ewwel dixxiplu li għaraf lil Ġesu bħala il-Midluk, il-Messija u l-Kristu. U f'San Mattew kapitlu 16 vers 16 insibu li qallu wkoll li hu l-iben uniku ta' Alla. Madankollu, il-fidi ta' Pietru tgħaddi minn prova meta Ġesu jispjega l-bżonn għall-Messija li jbati u jmut sabiex il-ħidma tas-salvazzjoni ta' Alla titwettaq. Kif inħasdu d-dixxipli meta semgħu dan il-kliem? Kemm huma differenti il-ħsibijiet u t-triqat ta' Alla minn dawk tagħna l-bnedmin. Permezz tal-umiljazzjoni, tas-sofferenza u tal-mewt fuq is-salib, Ġesu kisser il-qawwa tad-dnub u tal-mewt u rebaħ għalina u għas-salvazzjoni tagħna. Il-mulej jgħaddi wkoll lilna b'mod personali mill-prova bl-istess mistoqsija: int min tgħid li jien? U jekk ser twieġbu li hu il-mulej, qed tħallih ikun il-mulej, jiġifieri is-sit ta' kull ma int, ta' ħsibijiet, ta' xewqat u tal-azzjonijiet tiegħek. Inti taħseb kif jaħseb Alla, jew toqgħod fuq li taħseb int li jista' jkun żbaljat. Mulej Ġesu, jiena nistqar u nemmen li inti il-Messija, l-iben ta' Alla l-ħaj. Inti l-mulej u s-Salvatur tiegħi. Għamel li l-fidi tiegħi tkun qawwija bħal dik ta' Pietru u għatini li nitkellem u nixhed għalik bil-kuraġġ kollu quddiem l-oħrajn ħalli huma wkoll jaslu biex jarfu lilek b'mod personali bħala l-mulej u s-Salvatur u jikbru fil-għarfien tal-imħabba tiegħek. Għażiża Ommi Marija, inni biex bħalek
Jiena nħalli l-kelma ta' Alla titnissel fija. Ħalli hu ikun iċ-ċentru ta' dak li naħseb, ngħid u nagħmel. Amen.